Din ir-rokna hija miġjuba mill-paġina ta' Facebook Kelma Kelma. Il-perlini, il-maskri, il-maskarati, il-kostumi, il-kukkanja, l-isfilata, il-prinjolata, taqta' nifsek tajdhom daqskemm għandna ikel drawwiet u attivitajiet għal żmien il-karnival, drawwa antika li ftit jafu biha hija l-qarċilla. Din il-qarċilla xi tkun? Kienet bħal farsa jew dram popolari li kien isir fit-toroq fil-jiem tal-karnival. Kien ikollok żewġ tirġiel, wieħed liebes ta' nutar u l-ieħor tal-arus. Fuq rasu l-arus kien ikollu ġewlaq biex bija tal-arusa magħmula mill-aġina. In-nutar kien jieqaf fil-kantunieri qabbel u jivvinta ta' parsi qed jagħmel kuntratt ta' żwieġ f'sura ta' poeżija mimlija ċajt, żuffjett u kliem doppju sens. Wara li n-nutar jagħmel dan il-kuntratt umoristiku ta' żwieġ, in-nies li kienet tinġabar madwaru kienet tinfex tqatta' u tiekol mill-arusa tal-aġina. Għall-karnival ta' din is-sena qed terġa' ssir il-qarċilla. Fl-antik dan il-kuntratt burlesk aktar x'kien jinkiteb minn saċerdoti u predukaturi bħal Dun Felice De Marco li kiteb id-dram Żwieġ la Maltija. Din is-sena il-kuntratt tal-qarċilla kitbu Trevor Zara. Semmih Kidba ta' żwieġ ta' John u Virginia oriġinata, dokumentata, iffirmata, bollata u insinwata mill-illustri manifku nutar Clement Armani Zarmani. Għalkemm imsawra fuq il-kuntratti l-antiki, il-kidba ta' Zara fiha ħafna elementi mill-ħajja tal-lum. Ngħidu aħna tissemma l-arriva il-ktieb 50 Shades of Grey u saħansitra Lene Malta. Ejja nisimgħu l-ewwel strofa mill-qarċilla ta' din is-sena. Ħbib tagħna isimgħu u tinsew qatt dak li se nikdbu llum f'dan il-kuntratt biex kull tilwima nevitaw. Kull ġlieda jeħtieġ lilkoll kemm intom tkunu xhieda. F'dil kidba ta' żwieġ bejn l-arusa Virginia Grima Rampila li jisimha mhux xhieda ta' Emila. Bint André Seguna ex-Ministru li bl-akbar devozzjoni mexa dejjem fuq il-passi ta' Berlusconi. U l-arus ġuvni baħbuħ, ħabriki, raġel ideali, sinċir, onest, John kriminali. Bil imħallef Ernestu, imħallef li fih żgur ma tista' tgħid xejn. Għax ix-xaħħam biss xi darbtejn. Bis-saħħa ta' dil-kidba ta' żwieġ l-arusa se tingħata dak kollu li teħtieġ u żewġa se jkun sab fortuna għalkemm tfajjel mistħi se jkollu ġid aktar miż-żieda kollha tal-Ministri u biex kollox isir sewwa u dubji ma jibqax se niffirmaw għallum 28 ta' Frar 2014. Grazzi lil dawn il-kumpaniji tal-appoġġ tagħhom. Ta' Mena Estate, ta' Nenu The Artisan Baker, Pasta Zara, Maple Bakery u l-paġina ta' Facebook Kelma Kelma.